Wasal iż-żmien li l-festi pubbliċi li jaqgħu fi tmiem il-ġimgħa jingħataw lura lil ħaddiema. Din proposta ewlenija li fil-fehma tal-General Workers Union il-Gvern għandu jimplementa fil-baġit għas-sena d-dieħla. Dan għaliex il-festi pubbliċi kienu ttieħdu lil ħaddiema fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista f'dik li kellha tkun miżura temporanja sakemm tirpilja l-ekonomija. Fid-dokument bil-proposti lill gvern għall-Baġit, il-General Workers Union qed tappoġġja bis-saħħa din il-proposta li l-Partit Laburista appoġġiha bħala waħda mill-wiediet prinċipali fl-aħħar manifest elettorali tiegħu. Minn mindu ttieħdu Workers Union baqgħet fuq quddiem u kien hemm snin fejn konna l-uniċi trade union li konna nitolbuhom, nemmnu li dan huwa żmien ideali fejn dawn il-festi pubbliċi jerġgħu jibdew jiżdiedu mal-lifu l-ħaddiema jibdew igawdu. Il-Union saħqet ukoll li għandu jkun obbligu legali li l-ħaddiema kollha jitħallsu tripla fil-festi u brata doppja fil-ħdud. Dan fl-istess waqt li l-ħaddiema tal-kuntrattur għandhom jitħallsu l-istess bħal ħaddiema tal-post. Barra minn hekk, il-Union qed tappella biex ir-rata ta' taxxa tax-xogħol part-time tinżel minn 15 għal 10% waqt li l-overtime għandu jiġi ntaxxat brata ta' 10%. Ipproponit ukoll li ħaddiema li jintemm il-kuntratt tagħhom jerġgħu jingħataw il-post kemm il-darba l-kumpanija jkollha bżonn timpjega lil xi ħadd fl-istess pożizzjoni u sakemm il-ħaddiem ma jkunx twaqqaf minħabba xi nuqqas fuq il-post tax-xogħol. Fost proposti oħra mill-Union kien hemm iktar inċentivi għall-apprentistat li tiżdied il-pensjoni massima, childcare estis għal 24 siegħa kuljum għal dawk li jaħdmu bix-shift, li jsir proġett kbir ta' housing soċjali, jiżdied is-sussidju tal-kirjiet u titkompla u tiġi estiża l-iskema tal-first time buyers. Dan fadd ta' miżuri holistiċi biex il-ħaddiem jingħata l-għajnuna u l-benefiċċji mhux biss fil-post tax-xogħol imma anke fil-ħajja privata tiegħu.